Is-sibt filgħodu fil-Belt Valletta fl-aħħar Action Day tal-kampanja Ajmin, mijiet ta' żgħażagħ komplew iwasslu l-messaġġ tal-moviment imdawwar mal-Partit Laburista. Dawn l-Action Days li ttellaw kull nhar ta' sibt f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex raw iż-żgħażagħ protagonisti f'din il-kampanja elettorali. Żgħażagħ li minn barra li niżlu fil-pjazzezz ħabtu wkoll diversi bibien madwar Malta u Għawdex sabiex jispjegaw il-proposti tal-Partit Laburista lill-familji Maltin u Għawċin. Tkellimna mal-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti f'din l-aħħar attività tal-kampanja Ajmin. Rispons tal-kampanja Ajmin kien wieħed tajjeb ħafna. Illum għalkemm hija l-aħħar attività uffiċjali, ovvjament il-ħidma fil-jiem li ġejjin propju sa nhar l-elezzjoni 9 ta' Marzu ħatibqa' għaddejja. Il-fokus tagħna huwa issa biex in-nies joħorġu jivvotaw, aħna s-settur tagħna huwa żgħażagħ biex iż-żgħażagħ joħorġu jivvotaw. Kellna anke l-isfida tal-mexxej waqt ir-rally l-ħamis sabiex kull żagħżugħ u żagħżugħa jattiraw imqar żagħżugħ jew żagħżugħa ieħor jew oħra sabiex jingħaqdu ma' dan il-moviment fil-jiem li fadal sabiex joħorġu jivvotaw u jiktbu l-istorja flimkien magħna nhar id-9 ta' Marzu. Waqt din l-attività ġiet organizzata wkoll flash mob bil-parteċipazzjoni ta' mijiet ta' żgħażagħ li żifnu mar-ritmu tad-Discan You Tomorrow. Għal din l-Action Day kien preżenti il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinżu Soppardi u s-Segretarja tal-Eżekuttiv Lidja Bela li tkellmu ma' dawk kollha preżenti. Dr. Lidja Bela tkellmet magħna wkoll fuq l-importanza tal-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ f'din il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Iva, l-involviment taż-żgħażagħ kienet waħda f'din il-kampanja eċċezzjonali. Naħseb kienet ukoll sorprendenti għal mod kif iż-żgħażagħ qegħdin jgħidu l-għajta tagħhom naħseb li hija sinjal ċar li ż-żgħażagħ f'pajjiżna jridu l-bidla. Ġifier dan l-entużjażmu li qed naraw fost iż-żgħażagħ hija il-mod kif huma jwasslu messaġġ li jixtiequ bidla f'dan il-pajjiż. U naħseb li l-żgħażagħ tagħna qegħdin jarfu li l-bidla tista' tinġib biss permezz ta' dan il-moviment. One News tkellem ukoll ma' qatt attivisti li taw semhom f'din il-kampanja elettorali permezz tal-kampanja Ajmin. Ajmin kienet avveniment il-vera li ġibtitna ħafna li għajjena. Dan il-proġett ħdimna liħ bil-qalb biex niġbru iktar żgħażagħ lejn il-kampanja elettorali ta' Joseph Muscat. Ajmin huwa importanti ħafna lija u għejna li n-żgħażagħ kollha biex nuru minn aħna, tipo ma nissux bħalma qalu dana. L-ideja ta' Dr. Muscat ta' moviment tiġi trasmessa lill-adolescenti u lill-żgħażagħ biex ikollhom biex kulħadd ikun jaf il-proposti. Għalija l-importanza ta' kampanja Ajmin kienet li ntqajt ma' ħafna żgħażagħ ġodda. Żgħażagħ ġodda daħlu fil-moviment ukoll, attivitajiet għaż-żgħażagħ, ħassejtni aktar at home.